It-tnejn filgħaxija fil-Parlament għadda mill-istadju tat-tieni qari l-abbozz ta' liġi li permess tiegħu issa l-Pulizija se jkunu jistgħu jitolbu għal estensjoni tal-arrest fil-konfront ta' persuni akkużati b'reati kriminali punibbli bi 12-il sena priġunerija jew iżjed. Dan sabiex tiġi provduta aktar ċertezza legali lill-awtoritajiet investigattivi, prinċipalment il-Pulizija. Fid-diskors tiegħu tul id-diskussjoni brabta ma' dan l-abbozz ta' liġi, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, Riformi u l-Ugwaljanza, Byron Camilleri, spjega kif dan l-abbozz issa l-Pulizija se jkunu jistgħu jitolbu lill-maġistrati inkurrenti għall-estensjoni bi 48 sija oħra bid-deċiżjoni mill-istess maġistrat trid tittieħed f'6 sigħat. F'dawn is-6 sigħat is-suspettat għandu jibqa' arrestat. Il-Ministru Byron Camilleri rrimarka li b'dan l-abbozz ta' liġi qed ikun assigurat il-bilanċ ġust għas-sigurtà tas-soċjetà kif ukoll biex ikun hemm iżjed assigurazzjoni għal garanziji ta' drittijiet ta' suspettat. Naħseb il-mistoqsija ta' kollox, anke meta niddiskutu dan l-abbozz hija din. Dak il-bilanċ li hemm bżonn jintlaħaq bejn drittijiet tas-soċjetà u li tkun protetta s-soċjetà tagħna u d-drittijiet ta' persuni li allegatament wettqu l-ħażin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard spjega li se jkunu qed jiġu kristallizzati numru ta' punti relatati mal-proċedura li trid tiġi segwita, inkluż li l-proċedura tkun waħda sommarja u li d-deċiżjoni tal-Maġistrat ma tkun suġġetta l-appell u tkun esegwita minnu fih. Filwaqt li ċara numru ta' punti u anke indirizza kritika min-naħa tal-Oppożizzjoni, il-Ministru Jonathan Attard qal li l-elettorat għażel lil dan il-Gvern biex jibqa' jiddeċiedi anke fuq materji sensittivi u hekk se jibqa' jagħmel. Eżatt ilu l-poplu Malti Wawċi tagħna mandat b'saħħtu u hekk għandna nkomplu nagħmlu biex nassiguraw li nkomplu nieħdu d-deċiżjonijiet biex il-ġustizzja tsir tidher li qed issir u ssir fi żmien raġunevoli.